12 sija ta' qdif madwar il-kosta ta' Malta, 75 km ta' baħar kollha għal Annobli. Din hija l-isfida ta' Dorian u Albert li bħalissa għaddejjin bl-aħħar sforz tagħhom sabiex ikunu l-ewwel żewġ persuni li qatfu madwar id-dawra ta' Malta b'kajjiki ta' din ix-xorti. Din mhijiex l-ewwel sfida tax-xorta tagħha Dorian u Albert. Sena ilu huma kienu qatfu minn Malta sa Sqallija bl-istess kajjiki u daru mal-kosta ta' Sqallija bris il-Fondazzjoni Inspire. L-avventura tagħhom din is-sena bdiet minn Bir Żebbuġa fil-5 ta' filgħodu, f'nofsinhar kienu diġà waslu qrib il-Mellieħa. Fost id-diversi sfidi li ħabtu wiċċhom magħhom illum kien hemm in-nuqqas ta' spazju fil-kajjiki li jfisser li kellhom bżonn ta' dixxilpina f'dak li għandu x'jaqsam ma li kellu x-xorb. Sena ilu meta dawru mal-kosta ta' Sqallija dawn iż-żewġ bieb ġabru mal-20,000 euro bris il-Fondazzjoni Inspire. Iżda din id-darba qed jimmiraw li jaqbżu din is-somma. Kull min jixtieq jgħin sabiex din is-somma tinqabes u bekk ikun ta' għajnuna l-Fondazzjoni Inspire jista' jagħmel hekk billi jżur is-sit inspire.org.mt.